Hekk kif eluf ta' nies bħalissa ċertament qed jinżlu jifriskaw fil-Baħar Malti, żgur li ħafna ma jafux li fih l-istess baħar li jgħumu fih hemm xini ta' 2700 sena ta' żmien il-Fenċi, ajruplani ta' żmien il-Gwerra l-Bierda u fuħħar ta' żmien il-preistorja. Il-Professur fl-Università ta' Malta Timmy Gambin spjega ma' News kif apparti fuq l-art l-istorja rikka tal-Gżira ċkejkna tagħna hija riflessa wkoll fl-ibħra Maltin. Kważi 7,000 sena tal-istorja tagħna hija għandna riflessa taħt il-baħar jew fl-ibħra tagħna. Il-professur spjega kif kull ħaġa li hemm taħt il-baħar sansitra anke xi biċċa fuħħar żgħira li tkun ilha fih il-baħar aktar minn 50 sena tibda titqies bħala wirt storiku u eventwalment tiġi protetta bil-liġi. Il-liġi hija ċara, il-liġi tajt illi kull mem taħt il-baħar jew kull oġġett illi ilu taħt il-baħar għal iżjed minn 50 sena hija konsidrata bħala wirt kulturali. Il-professur spjega kif il-baħar jikkonsisti fi 3500 km u l-Università ta' Malta għaddejja b'ħidma biex iddur dawn iż-żoni kollha ħalli tiċċertifika oġġetti u affarijiet oħra ta' wirt kulturali. Ħafna fdalijiet, ħafna iżjed milli konna naħsbu 10 snin ilu u ħafna iżjed milli konna naħsbu 20 sena ilu meta bdejna dan ix-xogħol. Huwa qal li l-fdalijiet li qed jinstabu huma mijiet kbar u mhux numru li tista' tgħoddu fuq subajk kif jaħsbu ħafna. Il-professur spjega wkoll kif dan l-aħħar fih il-baħar instabet biċċa ta' wirt kulturali prezzjuża ferm li ma qalilix Xini minħabba diskussjonijiet li għadhom għaddejjin mal-awtoritajiet kif ukoll mal-qraba tal-persuna involuta. Iżda qalilna li meta dan l-oġġett jiġi ċertifikat se jżid biċċa oħra mal-istorja tat-Tieni Gwerra Dinjija. Intant, fil-jiem li għaddew il-Ministeru għall-Kultura ħabbar li saru emendi fil-liġi biex tinkludi speċifikament id-definizzjoni ta' wirt kulturali li jinsab fit-territorju ta' madwarna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.